L-4 wara nofsinhar ingħatat l-aħħar tislima lil Shannon Mack, l-Olandiża ta' 30 sena li fil-bidu ta' tax-xahar inqatlet b'daqqiet ta' sikkina mill-eks sieħeb tagħha f'Santa Venera. Il-katavru ta' tfajla kien instab fl-art bejn żewġ karozzi fit-triq il-Mastru Daxxi bil-vittma tinstab bonqa mħanxar. It-tislima xxandret permezz ta' filmat live u saret ġo restorant blisem Deqi Kantin b'ġisem Shannon ikun f'tebut abjad. Preżenti kien hemm il-qraba u ħbieb tagħha kollha mbikma bit-telfa tagħha. Spikka d-diskors li għamel missiera Frank fejn spjega pass pass dak li għaddit minnu l-familja Mack fosthom kif saru jafu. Qalli waqt li kienet jistenna lil martu beda jsajjar u fl-istess waqt jittawal mit-tieqa biex jara waslitx. Kien hawn li ra karozza tal-pulizija fit-triq bl-uffiċjali jħabtu mal-bib tal-familja Mack u jsaqsuh kienx missier Shannon. Wara li qalulu x'ġara naqsu milli jwieġbu l-mistoqsijiet tiegħu u tawħ numru tal-awtoritajiet f'Malta. Is-Sur Mack qal li kien avukat minn Malta li spjegalhom eżattament x'ġara. Żied jgħid li nstabet dar għall-kelba ta' Shannon filwaqt li nġabru biżżejjed fondi sabiex tkun ritornata lejn l-Olanda. Frank Mack irringrazzja lil dawk kollha involuti f'Malta talli kienu flessibbli u ta' għajnuna kbira. Temm jgħid li f'Settembru kellhom pjanat vakanza ma' Shannon u jixtieq li ma kellux għalfejn jara qabel. Tkellmu wkoll ħu tal-bniet kif ukoll diversi qraba fejn semmew l-esperjenzi mill-isbaħ li kellhom ma' Shannon. It-tislima lil Shannon komplet festin li kien preparat wara filwaqt li minriet seta' jħalli l-ħsibijiet tiegħu fuq it-tebut abjad.